Il-Prim Ministru Robert Abela qed jagħmilha ċara daqs il-kristall lid-dinja kollha illi il-Labour huwa organizzazzjoni kriminali. Dikjarazzjoni b'saħħitha li saret mill-eks delegat laburista Mark Camilleri fil-blog tiegħu wara illi l-erba' Robert Abela ħareġ u għal Rosjan Kutajjar minkejja li nkixfu dettalji ġodda dwar ir-rabtiet illi kellha man negozjant Jorgen Fenek li jinsab akkużat b'kompliċità fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Barra l-Parlament, il-Prim Ministru insista li Kutajjar diġà ħalset il-prezz politiku sentejn ilu, iżda imkien ma kundanna dak li ħareġ miċ-chats li kellha ma' Fenek fejn fost l-oħrajn ikkonfermat li ħadet minn għandu 9,000 euro li kienet lesta titħanżer bħalma jagħmlu sħaba tal-Labour. Fi kliem il-ġurnalist Mark Camilleri dan kollu jikkonferma li l-Partit Laburista sar organizzazzjoni kriminali illi jirrenja bl-impunità u b'dak li hu sejjaħ cover-up min-naħa tal-Pulizija. Prim Ministru għal xi ħadak tiżomma miegħek ir-Rosjan Kutajjar. Rosjan Kutajjar diġà ħalset prezz politiku aktar minn sentejn ilu. X'ħalset prezz politiku? Meta kienet segretarja parlamentari, Rosjan Kutajjar għal kontenut ta' dawk l-istess messaġġi diġà ħalset il-prezz politiku, meta diġà ħalset il-prezz politiku, kellimta sentejn ilu, aktar minn sentejn ilu minħabba. Ħallum kellimta ma? Il-kontenut permetti li ħalli wieġeb il-kollega tiegħek jekk jogħġbok kif weġibt lilek. Minħabba l-kontenut ta' dawk il-messaġġi kellha terfa' l-ogħla prezz politiku bir-riżenja tagħha minn segretarju parlamentari. Mark Camilleri insista li l-poplu ilu snin jgħix taħt il-gideb tal-Partit Laburista b'narrattivi folozz. Il-ġurnalista spjega li kikuret seta' elimina ċertu chats iżda hekk il-poplu Malti wawċi jaf il-verità kollha u fl-intir tagħha ta' kif seħħu l-affarijiet fejn fost l-oħrajn insista il Kutajjar u Fenek kienu jiddiskutu u jħaltu l-business u l-politika b'mod kriminali. Wasaħa il-gvern spiċċa f'sitwazzjoni fejn dan kollu ma jistax jiġħdu. Waqt li ħarġu dawn id-dettalji kollha l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa f'temp ta' 24 siegħa rnexxielu jinvestiga lil Camilleri u jikkonkludi li nkiser divjet tal-qorti fuq dawn iċ-chats. Tant li issa l-Pulizija se tmexxi kontra dan il-ġurnalist u mhux kontra l-persuni li mill-provi nqabdu li kienu jikkonfuffaw bejniethom fuq temi importanti marbuta ma' tmexxija tal-pajjiż. Fil-blog tiegħu Mark Camilleri staqsa x'talab aktar Jorgen Fenek, in-negozjant akkużat bl-involviment fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia lil Rosjan Kutajjar. X'intqal off the record bejniethom x'aktar informazzjoni sensittiva waslitlu Rosjan Kutajjar lil Fenek. Camilleri tem jgħid li l-Prim Ministru Robert Abela baqa' jindefendi lil Kutajjar u li għall-ewwel darba qed jarah nervus u mbeżza b'attitudni dittatorjali.